Il-każijiet ta' fkieren midruba li jispiċċaw fuq xtajtiet Maltin mhumiex rari. Waqt li ħafna nies ikunu jridu jsalvaw lil fkieren, l-ambjentalisti jenfasizzaw li dan it-tip ta' salvataġġ għandu jsir biss minn persuni mħarġa. L-Għaqda Nature Trust Malta li taħdem jitfit mal-Awtorità l-Ambjent u r-Riżorsi tfakkar lil pubbliku li l-fkieren tal-baħar huma annimali delikati u kwalunkwe intervent żbaljat jista' jikkawża aktar sara mill-ġid. Il-President tan-Nature Trust Malta Vincent Tart semma eżempji li jistgħu jkunu fatali għas-salvataġġ tal-fkieren. Dan jista' jkollha feriti miftuħin li minnet joħroġ demm jew li di faċilment tista' tiddennilha di faċli titlef il-flipper. U hekk titlef il-flipper imbagħad tista' anke tikkawża periklu għal ħajjita biex tibqa' tgħix. Bin-nies jiġbduhom mixlif li jkollhom ħireġ minn ħalqa. Ma niftakru li s-sunnar għandha ponta once li tiġbed biha dina tiċċarrat l-organi li mqabdin magħha jew l-istonku jew l-imsaren li dik faċilment nistgħu ngħidu fekruna li ġiet ikkundannata għal mewt. Aħna flimkien mal-awtoritajiet l-AFM, l-ERA u anke Transport Malta ġieli noħorġu għalihom ukoll u daw jiddaħlu fiċ-ċentru fejn veterinarju ħajoperhom biex dawn nistgħu intuhom ħajja oħra ħajkomplu iduru fil-Mediterran. Meta l-fkieren tal-baħar jiġi salvati f'Malta jittieħdu lejn iċ-ċentru ta' riabilitazzjoni. Hemmhekk jingħataw kura medika, ikel xira u attenzjoni speċjalizzata sakemm jirkupraw u jkunu jistgħu jerġgħu jinħelsu fil-baħar. Is-Sur Attar appella lil pubbliku li f'każ li jilma' fekruna f'diffikultà għandhom minnu fih jafżaw lil awtoritajiet kompetenti jew iċemplu lil Wildlife Rescue Team Malta li huwa fera fin-Nature Trust Malta.